Fil-katekezi tagħna llum xtaqt li jkollna l-opportunità u ċ-ċans li aħna nirriflettu ftit fuq silta mill-kelma tagħlla meħuda mill-Evanġelju skont San Luqa kapitlu 5 minn verus 12 sa vers 16. Dak minnkom li għandkom l-iskrittura l-Bibja t-Testament il-Ġdid qrib tagħkom nistedinkom sabiex issibu din is-silta ħalli naqra f'dan il-mument tistgħu anke ssegwu minn fuq il-Bibja tagħkom u wara nirriflettu. Mela San Luqa kapitlu 5 minn vers 12 sa vers 16. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Darba kien qiegħed f'belt u jkun hemm raġel marit sewwa bil-lebbra. Kif ra lil Ġesu mar u nxteħet wiċċu fl-art qudiemu jitolbu u jgħidlu: Mulej, jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mett idu fuqu, messu u qallu: Iva, irrid, kun infejjaq. U minni fih il-lebbra marritlu. Ġesu widbu qallu: Qis li ma tgħid xejn lil ħadd, iżda mur uri ruħek il-qassis u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex jekk tagħtihom xhieda li inti fiqt. Il-fama tiegħu bdiet aktar tixteret u l-folu l-kbar ta' nies kienu jmorru biex jisimgħuh u jfejjaqhom il-mar tagħhom. Iżda hu kien ifittex x'imkien imwarrab u jinġabar fit-talb. Il-kelma tal-mulej, it-tifjir lilek Kristu. Din is-silta sistijiet poġġina l-kuntest fil-bidu li fih iseħħ dan il-miraklu li għamel Ġesu. Ġesu li qiegħed f'belt u li f'dil belt ikun hemm raġel marit sewwa bil-lebbra. U dan ir-raġel jara lil Ġesu u jmur għandu. L-ewwel ħaġa il-kuntest tal-belt. Il-belt eżisti hija il-post fejn tant nies jintaqgħu flimkien, post fejn hemm attività għaddejja, attività kummerċjali, attività politika, attività kulturali, attività reliġjuża. U Ġesu preżenti fil-qalba ta' dan kollu. U allura l-ewwel riflessjoni tagħna eżisti hija din. X'inhi l-ħajja tiegħek jekk inti tqisha bħala ħajja li hija maġla, kif ngħidu llum għandna ħajja maġla. Illum anke fl-ibliet il-kbar fl-Ewropa fejn tant nies minn kull ġens, minn kull razza, minn kull lon jintaqgħu minħabba raġunijiet differenti. Il-mulej qiegħed preżenti anke f'dan il-ġenn ta' ħajja li aħna ngħixu fiha. Anka meta aħna li maħniex f'pajjiżi kbar, però pajjiż żgħar bħal Malta ukoll għandna dawk il-mumenti, dawk il-bliet, dawk iċ-ċirkustanzi fejn il-ħajja maġlem ħafna affarijiet xiridu siru. Il-mulej eżistijej huwa preżenti hemm ukoll jekk aħna għandna l-qalb li tista' tarah, tfittxu u ssibu anke f'dawn iċ-ċirkustanzi. F'dil belt hemm ħafna nies però hemm dan raġel partikolari li huwa marit bil-lebbra. Issa interessanti eżisti li l-morda li kienu morda bil-lebbra fi żmien Ġesu kienu persuni maqtuwajn kemm il-komunità reliġjuża mill-komunità Ludija. U allura minħabba l-komunità Ludija kienet maquda ħafna mal-komunità soċjali fejn jgħixu l-istess lut, allura b'xi mod kien anke maqtuh il-barra mill-komunità soċjali. Però xorta waħda qiegħed preżenti f'dan il-belt kif jista' jiġri lilna eżisti. Aħna se nkunu persuni li aħna mdawrin b'ħafna ċirkustanzi. Imdawrin b'ħafna nies, imdawrin b'ħafna ħbieb, imdawrin b'ħafna familjari, imdawrin b'ħafna persuni forsi minn komunità mill-parroċċa ma nafx xi jaqda moviment, però inħossuna li xorta waħda li aħna maqtuwajn. Li donna aħna di odd one out, li donna aħna l-lebrużi hemm xi ħaġa li mhijiex tħallini nkun faqda f'komunjoni sħiħa ma' dawk ta' madwari. Tista' tkun fil-familja, preżenti fil-familja, ma tħossokx parti minn dik il-familja. Jew xi ħadd mill-familja tħossu li qed jaqtek, qiegħda hemmhekk qed tgħix taħt l-istess saqaf però mfirda. Jista' jkun eżisti li din hija ċirkostanza simili ma' sfortunatament koppji miż-żewġin li jgħixu f'dar waħda però huma mifruda. Jitgħix fuq u jgħix isfel jew bil-maqlub. U bħorsi biex naxquha wkoll hija għandha s-sieħeb tagħha u għandu s-sieħba tiegħu f'dar waħda però biftehim u biqbil u ħadd ma jitħallat, ħadd ma jkellem il-ħadd.
qegħdin f'belt inħokku ma' xulxin imma mifrudin ma' xulxin hemm il-lebra fil-ħajja tagħna. U ma' dawn iċ-ċirkustanzi sistijaj illi Ġesu wkoll irid ikun preżenti fihom. U r-reazzjoni tagħna tkun bħalma kienet ta' dan ir-raġel marid bil-lebra. Dan kif ra lil Ġesu mar u nxteħet wiċċu fl-art qudiemu jitolbu mbagħad naraw talba laqallu. L-ewwel ħaġa li jagħmel dan huwa li jara l-Kristu. Il-kapaċità sistijaj il-bżonn li nitolbu li għajnejna jinfetħu, li aħna ma nkunux omja. Għax jista' jkun li inti għamejt fil-ħajja tiegħek, jista' jkun li inti tant iffissajt li tittibdel il-persuni ta' madwarek li ma dikx tara l-Kristu f'dawk iċ-ċirkustanzi li ħajtek. Jista' jkun li inti tant sirt persuna negattiva fil-ħajja tiegħek li inti ma tistax tara aktar li Alla li b'xi mod qed taħdem f'ħajtek. Jista' jkun li l-problema tiegħek tant għamietek, tant fgatek, jista' jkun li l-marda tiegħek tant ħanqitek li ma tistax tara l-Ġesu li hu preżenti anke madwarek. Jista' jkun li tant għaddejt minn diżappunti, diżilluzzjonijiet, tant is-sitwazzjonijiet ta' madwarek tarhom negattivi u forsi huma negattivi bil-kbir ukoll b'ħafna ġustizzi, però li tlift il-kapaċità li tara li daw iċ-ċirkustanzi ilek ġarrewk u għamewk magħhom. U naħseb l-ewwel ħaġa sabiħa li dan l-Lebru se tgħidilna li minkejja li l-marda tiegħu tal-lebra missitlu tant partijiet ta' ġismu. Normalment il-Lebrużi huwa fl-estrem tal-ġisem bħal muallim nieħer li dejn is-saqajn illi hemmhekk tibda tittikel, hija marda kifra. Però dan għajnejh baqgħu tajbin, b'għajnejh dan seta' jara. Jista' jkun li inti għajnejk fiżikament tajbin imma l-għajnejn tal-qalb tiegħek m'intix tara. Iċ-ċirkustanzi rikbuk mhux iħalluk tara il-preżenza ta' Ġesu. Jekk u hekk itlob il-grazza li tibda tara mulej iftaħ li għajnejja ħanara kif rada l-Lebrus. Meta ra li l-Ġesu dan mara u nxteħet wiċċu fl-art quddiemu. Ma rax il-Ġesu u qatt il-bot minnu u ma qatx jiddejja imurandu bil-lebra tiegħu. U biex marand Ġesu u milli kif wieħed jista' jifhem f'dal-Vanġelu Ġesu kien fil-qalba tal-belt, qalb in-nies, dana ma qatx jiddejja li anke biex jasal Kristu jaffronta in-nies l-oħrajn li kienu hemmhekk. Ma qatx jiddejja li jidher anke bil-lebra tiegħu imma għaliex kien jifhem li Ġesu kien importanti iktar miċ-ċirkostanzi ta' madwaru. U forsi aħna din għandna bżonn nifhmu eżisti li mhux biss naraw il-Ġesu ma nemnu li huwa importanti iktar miċ-ċirkustanzi li aħna qegħdin ngħixu fihom fiż-żwieġ, fil-familja, fil-ġenituri, fit-trobbija tal-ulied, fuq anke f'mumenti diffiċli bħal mija l-adolescenza u s-sosija, inġustizzji fuq il-post tax-xogħol li tara li Kristu huwa importanti iktar. U jkollok il-gazz li inti tersaq lejh. U dan meta jersaq lejh Ġesu jmur mela jiċċaqlaq fiżikament. Ma kienx qrib Ġesu dan raħu mar għandu. U jista' kull inti tiċċaqlaq, tiskomoda lilek innifsek, ma tistax tistenna l-bajtra taqaf ħalqek. Tiċċaqlaq int. U jmur jinxteħet wiċċu fl-art. Hekk hija anke attitudni li dan ħajmur quddiem Kristu mhux jiddetta l-Kristu x'għandu jagħmel, ma jmurx jakkuża lil Kristu. Għaliex jien ġrali hekk? Għaliex jien ma jistax ikolli tfal u min għandu tfal jagħmel l-abort? Għaliex jien li nagħmel il-ġid dil-marda misset lili? Għaliex jien wara li tant fil-parroċċa kollu meħduwa kontrija fil-kunsil parrokjali, il-kappillan ma nafx min? Għaliex jien li nipprova nagħmel tant ġid qed tmur lis-saħħa biex ma nibqax nagħmlu u min jagħmel id-deni għandu l-ħsara għandu s-saħħa biex jibqa' jagħmel id-deni l-ħsara li qed jagħmel? Għaliex jiena żbaljajt darba kelli niklaħ daqshekk bil-kbir u min jiżbalja ta' spiss kollox jibqa' dejqsu qed jagħmel xejn? Ma jmurx jakkuża eżistijaj. Għaliex jiena mrad bil-lebra u mhux ħadd ieħor. Ma jmurx jagħmel dawn l-akkużi lil Alla. Ħafna drabi aħna meta ngħaddu minn dawn is-sitwazzjonijiet aħna nakkużaw lil Alla. Aħna noħduha kontra Alla, aħna nirribellaw kontra Alla għax aħna nissupervi. Dik il-verità. Imma dar raġel eżistijaj fil-marda tiegħu minkejja li soċjalment kien maqtuħ u anke reliġjożament kien maqtuħ għaliex kienu jqisu l-lebreja prodotta dnub, il-bniedem Lebrus u l-bniedem idneb għalihom. Imma dana quddiem Ġesu imur u jissottometti lilu nnifsu kompletament quddiem u jinxteħed biċċu fl-art. M'hemmx mistoqsijiet. M'hemmx akkużi lil Alla. Sottomissjoni sħiħa, mulej inti taf, mhux jien.
Għanna bżon li neħdu dil pożizzjoni qudiem Alla eżisti, jekk iridu naraw li Alla taħdem f'ħajjitna. Li aħna verament qudiem Alla wiċċna fl-art. Aħna bnedmin u ġisu Alla. Differenti mal-ħnina tiegħu ġabetu qrib tagħna ma xorta jibqa' Alla. Aħna bnedmin, kreatura, midimba. Sottomissjoni libera qudiem Alla, dan il-ħelsin totali li jina nżomm posti qudiem Alla, li ma nipretendix li rrid nifhem il-misteru ta' ħajti.